Fejn edha fejn, int qalbi xejn ma tgħin, fujt il-għajn bidi fit-tajn, fittixtek qalb il-mew. Lil Michael Azzoppardi nistgħu nodduh ma' numru dejjem jikber ta' mużiċisti żgħażagħ li jinqdew bil-sinna fil-produzzjonijiet tagħhom. Fost ix-xogħlijiet ta' Michael insibu storja maqsuma fuq 3 films tal-mużika: Fik Ħolqien, Skrejjen u Taħt il-Kmiem. U l-klib ta' fuq il-bjut għamlu għalik. Jien bdejt nirrelease diski f'Settembru li għadda, ġifiri xi 3 xurilu, intlaqa tajjeb, ħafna kuntent immens, jiena x-xurtijat li mdawar xi komunità lokali hawnhekk ta' artisti supportive u da kollu, ġifiri nħossni l-intlaqa tajjeb, nħossni l-intlaqa b'mod pożittiv u għad nipprova nagħmel xi ħaġa kemm xejn forsi moderna jew ma nafx kif issejħilha xi ħaġa xi differenti bil-mużika tiegħi. U s'issa jidher l-intlaqa tajjeb ħafna. Tistħix isfni l-għażifna. Is-satra ta' dal-lejl tipproteġġik. Il-kanzunetti Maltin li ktibt huma dwar l-awtentiċità. Fil-fatt pereżempju jekk tieħu l-ewwel diska li ħriġt Fik Ħolqien li hemm il-video tagħha fuq YouTube, tara hemmhekk tema ta' biex ngħidu hekk real self and false self, tema ta' dik il-maskla li nilbsu fil-ħajja, illi naħseb illi matul il-minjor ħazza snin tal-ħajja tiġi pjuttost tqila, u dak li jkun irrid ineħħiha. Naħseb li dik il-kilba li hemm fina biex nuru n-nies ta' madwarna minn aħna fil-verità hija sensazzjoni b'saħħitha ħafna u d-diski huma qed jirrataw dwar dak it-tema. Di d-dinja rat minn kollox, ma l-lejla ġiet biex tara xi ġmiel fik. Jiena ngħid l-istorja bil-kanzunetti għax nemmen li l-istorja hija waħda mill-aħjar devices biex tikkomunika idea. Naħseb illi biex tgħid xi ħaġa pjuttost speċifika u sabiħa mżewqa b'ċertu emozzjoni, b'ċertu sentimentalità, naħseb illi l-istorja hija dik li tagħmilha dik. Jien naħseb il-kittieb dejjem hija tifittex li jinstema' b'xi mod, hemm dik xi ħaġa fil-bidem in ġenerali imma speċjalment forsi fil-kittieb li jinstema' u li jinftiem. U naħseb li meta nikteb bil-Malti, minħabba li hija l-lingwa tiegħi, l-lingwa li trabbejt biha, l-lingwa li tkellimni ommi biha, eċetera, nista' nikkomunika ħafna aktar malajr u nilqgħod il-musmar fuq rasu meta niġi biex nesprimi ruħi. Dan l-aħħar isek ħadd biex niġi ħdejk with check-in boots. Il-kitba tiegħi hija ispirata ovvjament minn esperjenza personali, naħseb li dik hija dejjem ħadd tkun il-każ. Però naħseb li jispirani ħafna wkoll li nkanta dwar affarijiet jew nitkellem dwar affarijiet li forsi mhumiex daqshekk komuni f'diski jew forsi iktar u iktar forsi diski Maltin. Nħobb nevita biex taġobni l-idea li tevita l-clichés u li titkanta dwar affarijiet ġodda li forsi huma affarijiet għax diffiċli bħala temi. U dik tispirani ħafna il-mod li l-fatt li nista' nsib mod kif nidħol f'tema f'kanzunetta li tagħmel qalbi ħafna hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Intik eżempju fid-diska Skrejjen, jien nisperu ħafna mill-viżiv, mill-idea xi ħaġa viżiva. Id-diska Skrejjen hija xi ħaġa li kienet li ġietni f'moħħi meta kont qed naqra xi kotba spiritwali. Kotba ta' Eckhart Tolle, forsi dak li jkun jista' jfittex, u juża metafora ta' skrun fil-kuntest emozjonali tal-bniedem. Fejn inti jekk qatt ma' idea ma' ħsieb negattiv, dak juża skrun li qed jieħdok x'imkien ħażin. U dik ġobna ħafna, hija viżiva ħafna, ġbur ħafna metafori u meħdu taħseb fuq għaw tinkorpora f'ħajtek dik il-metafora ħafna affarijiet ġodda jħarġu minna u ta' tikteb affarijiet vari fuqha. Nixtieq immur
għax għandi sena un malu niġbor il-flus u notti l-qlub. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.